Mill-bidu ta' din is-sena sax-xahar li għadda 25,000 persuna għamlu użu mis-servizzi li joffri d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi, id-DIR. Min barra hekk il-ħaddiema ta' servizz pubbliku li jaħdmu hawn ukoll wieġbu għal madwar 16,000 telefonata u 8,500 email. Waqt żjara li jagħmel is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul fl-uffiċini tal-istess dipartiment, ġie spjegat li f'dan il-perjodu kien hemm 689 talba għal investigazzjoni minn ħaddiema li qisu li ma kinux qed jiġu trattati kif jixraq minn min iħaddimhom. Il-maġġoranza ta' dawn il-każi kienu minn persuni li jkunu għadhom jaħdmu fl-istess post tax-xogħol, bi 73% minnhom ikunu investigazzjonijiet ġenerali, waqt li l-bqija jkunu każi fejn ħaddiema jkunu għamlu rapport dwar negozji jew kumpaniji li ma jkunux għadhom jaħdmu magħhom. Intqal ukoll li s'issa nataw 84 liċenzja lil aġenziji tax-xogħol magħrufin bħala temping agencies, filwaqt li 90 liċenzja oħra għadhom qed jiġu proċessati f'eżerċizzju rigorus li jridu jgħaddu minnu qabel jingħataw il-permess biex joperaw. Is-Segretarju Parlamentari faħar ir-rinnovazzjoni li saret fid-Dipartiment u sa li dan se jtejjeb mhux biss l-ambjent tax-xogħol għall-impjegati, imma wkoll is-servizz li jagħtu lill-pubbliku. Bħala gvern inkomplu nġeddu l-impenn tagħna biex nibqgħu ninvestu kemm fil-ħaddiema biex ikollhom postijiet tax-xogħol idonei u diċenti, però fl-istess ħin biex inkomplu nagħtu l-aqwa servizz d'eċċellenza lill-poplu ġenerali biex fl-aħħar mill-aħħar il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema jibqgħu jiġu salvagwardjati bl-aqwa mod.